Nilqakom għal dana it-tielet programm f'din is-sensiela li qed insejħula mingħajr il-qdusija ħadd ma jara l-mulej. U jekk tiftakru sewwa fl-ewwel żewġ programmi semmejna x'jiġifieri tkun qaddis. Il-kelma qaddis li għadha tkun maqtuħ tkun isseparat għal mulej. Tkun differenti minn xi ħadd ieħor, xi ħadd li mhuwiex isseparat għal mulej fi ftit kliem. U rajna wkoll kif tiġi din il-qdusija. L-qdusija tiġi għedna permezz ta' l-obbedjenza. Obbedjenza lejn xiex, obbedjenza lejn il-kelma tal-Alla. Aħna nafu li l-Bibja hija l-kelma tal-Alla, fil-kelma tiegħu Alla tagħna l-istruzzjoni ta' kif għandna ngħixu ħajja qaddisa biex noġbu lilu biex wara din il-ħajja nkunu nistgħu ngħaddu għal ħajja eterna fejn nkunu nistgħu ngħixu miegħu. Imma kif jgħidilna l-istess titlu ta' dan il-programm, passaġġ maħud, vers maħud mill-Littra lil Lut, fejn qed ngħidu l-isma' mingħajr il-qdusija ħadd ma jara lill-mulej. Tkun qaddis. U allura fil-programm qed naraw xi tittamel biex tkun qaddis. Għadna tkun obbedjenti lejn xiex lejn il-liġi tal-mulej. U bdejna naraw x'inhi il-liġi tal-mulej. U ma għadniex nidħlu f'dan il-programm fuq l-affarijiet illi kulħadd jaqbel fuqhom, għax dak li kulħadd jaqbel fuqhom inutli jiġu diskutuhom, għax kulħadd jaqbel fuqhom. Imma semmejna pereżempju l-istruzzjonijiet li Alla jagħti rigward l-ikel fejn hawnhekk mhux kulħadd jaqbel. Hawn min jgħid illi Kristu waqqa dik il-liġi, meta fil-fatt mi veru xejn, illa għaliex bħalma repejtejnilkom ħafna drabi d-diskors ta' Jaxua innifsu. Jaxua qal ara ma taħsbux li ġejt biex inwaqqa il-liġi u l-profeti, jiena ma ġejtx biex inwaqqa il-liġi u l-profeti imma biex inwettaqa. U allura dana l-statement ta' Jaxua iwaqqa dak kollu li ħafna illum f'dik hekk imsejħa Knisja moderna jippritkaw meta jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi għax Kristu waqqa liġi. Allura f'dan il-programm issa ser inkomplu niddiskutu fuq l-obbedjenza lejn il-kmandamenti. X'inhuma l-kmandamenti? X'hemm li rridu nobdu biex inkunu maqtugħin, isseparati, ngħixu ħajja ta' qdusija. U għedna li rridu nobdu il-liġi tal-Alla. U hawnhekk fejn ħafna jaħsbu li qed nitkellmu biss fuq l-10 kmandamenti. Għalkemm ħalli nkun onest, aqqas l-10 kmandamenti kollha ma jsegwu biex jippruvaw ikunu qaddisa. Tgħidli x'jiġifieri. Pereżempju nieħdu l-Knisja Kattolika li bidlet żewġ kmandamenti. Xi ħaġa li hija gravissima illa li Alla jgħidilna la żżid u waqqas naqqas ma' din il-kelma. Imma hawnhekk mhux qegħdin biex niddiskutu x'inbidel u ma nbidilx mill-kmandamenti. Ma għal min ma jafx il-Knisja Rumana Kattolika bidlet żewġ kmandamenti minn kif qallathom lill-bniedem u bidlithom kif jogħġob lilha. Dak qed irrispondi meta tkunu quddiem Alla. Min-naħa l-oħra, u lieda il-Knisja Protestanta u l-Knisja Evanġelika ma bidlitx żewġ kmandamenti, ma qablet wieħed partikolari, raba wieħed, u qalet iżma' da m'għadux jgħod issa llum m'għadniex inżommuh. U allura issa ġejna nobdu biss 9 kmandamenti. Xi ħaġa li hija tal-biża' tgħidha quddiem il-mulej, il-mulej qed tgħidlu isma' l-kmandament li inti tajtna aħna ngħidu li m'għadux jgħod. Min inti biex tajt li l-kelma tal-Alla illum bħala kmandament ir-raba wieħed m'għadux jgħod. Min fejn ġibta di? Min inti? X'inhi l-awtorità li għandek biex tibdel il-kelma tal-Alla? U qed nuża l-istess diskors li l-Knisja Evanġelika tuża kontra l-Knisja Kattolika meta tirreferi għaż-żewġ kmandamenti li bidlet. Jiġifieri ma qed nagħmel xejn speċjali, ma qed nagħmel xejn ta' barra minn hawn. L-istess akkużi li l-Knisja Evanġelika takkuża lill-omma bihom għaliex il-kelma tgħid li l-Knisja Rumana Kattolika
bħala paganizmu hija l-Babilonja l-kbira il-prostituti, għal daqstant jekk hija il-prostituti, il-prostituti huma dawk li ħarġu minna u lida l-Knisja Protestanta, Evanġelika u hemm ħafna aktar knejjes ta' ġifieri mhux dawk biss. Ejja ħalli nidħlu fis-suġġett tagħna illum it-tielet programm. U f'dan it-tielet programm se inkomplu niddiskutu il-kmandamenti sabiex inkunu qaddisin li huwa importanti ħbib tiegħi. Jekk aħna rridu naraw wiċċ il-mulej irridu ngħixu ħajja qaddisa. Nirringrazzjaw l-Alla li tagħna din l-opportunità għax Alla bidritt se taqatilna meta rritu meta oġbu minħabba li l-ħajja li konna qed ngħixu. Ħajja fejn ma kollix nagħti kasu. Ħajja fejn warrabnieh, ħajja fejn konna nagħmlu dak li joġob lilna li rridu aħna mhux li joġob lilu mhux li jridu. Illum li nafu bil-mulej, illum li nafu x'in il-verità ukoll iktar minn qabel issa, iktar minn qabel, irridu nimxu f'dik il-verità, issa m'għandniex skuża li ma nafuhiex. Qabel forsi ma konniex nafuha, allura ma konniex nimxu fiha, imma llum nafuha. U ħanaraw illi Alla kitibilna f'moħħna u f'qalbna. Kitibilek f'moħħok u f'qalbek biex tiftakara u biex tagħmilha. Mhux biex tgħid li ma tixtod tissa waqgħat. Għax allura qalbek għadha tal-ġebel. Alla inti għad m'għandekx dik il-qalb verament tal-laħam tħabba tal-mulej. Meta inti qed tgħid li l-liġi issa ma tixtod, aħna maħniex taħt il-liġi, taħt l-istruzzjonijiet ta' Alla l-missier. Ara kif jista' jkun tkun tammar ġo saltna mingħajr liġijiet, mingħajr istruzzjonijiet. Ħarsu lejn pajjiżi fid-dinja fejn m'hemmx liġijiet u wara x'jiġri minnhom. Imma dak mhux Alla tagħna, dak mhux l-Alla li nemmen fih, jiena nemmen f'Alla tal-Bibja u l-Alla tal-Bibja li huwa Alla ta' Iżrael, Alla li ta' l-istruzzjonijiet lill-poplu tiegħu kif għandu jimxi. U allura nitlobkom tiġu miegħi issa fil-ktib tal-Levitiku kapitlu 19 fejn hawnhekk naraw l-istruzzjonijiet li Alla qed jagħti lill-poplu tiegħu sabiex ikun jista' jgħix ħajja qaddisa. U jekk tiftħu l-Bibja tagħkom fil-ktib tal-Levitiku kapitlu 19 versi 1 u 2 jaqraw hekk. U l-mulej kellem lil Mose u qallu, ejt lil-ġema kollha ta' wlied Iżrael. Għandkom tkunu qaddisin għax qaddis jien il-mulej Alla tagħkom. Nafx ħafna minnkom jibdu jgħidu, imma m'intix tara għal Iżrael qed jgħid. Aħna parti minn Iżrael. Ġbajna ngħidulkom, mhux ħaniddejqu nudilkom forsi xi darba jinfetħu l-għajnejn u tirċievu l-verità, morru simgħu it-talim li għandna fuq il-website tagħna Messianic Malta fuq xi ġifieri aħna Iżrael, aħna parti minn Iżrael. Imma mhux hekk biss. Alla qed jgħid għandkom tkunu qaddisin għax qaddisien il-mulej Alla tagħkom. Mela jekk inti temmen li Alla tal-Bibja huwa Alla tiegħek, jekk inti temmen li l-mulej tal-Bibja huwa il-mulej tiegħek, ġifieri s-sit tiegħek, jekk temmen li Alla ta' Iżrael huwa s-sit tiegħek mela l-istruzzjonijiet li Alla ta' lill-Iżrael inti trid tissegwihom ukoll. Din hija xi ħaġa li anke għamlet l-istorja naraw l-istorja ta' Rut meta marret wara Naomi qaltilha binti mullura għand kniesek li kienu Mobawiti, kienu pagani, u Rut qaltilha naqpa ġejja warajk. Alla tiegħek ikun Alla tiegħi u l-poplu tiegħek ikun il-poplu tiegħi. F'kelma waħda Rut saret parti minn Iżrael. Għandna wkoll talim fuq dan fl-aħħar talim li tellajnilkom ħajja ta' tifħru qima fejn nitkellmu fuq l-andar u x'ġara bejn Boaz u Rut dan huwa kollu talim sabiħ u interessanti li għalkemm jitkellem fuq it-tifħir u l-qima imma jagħmel parti minn dan it-talim għaliex Rut tirrappreżenta lilna li konna pagani imma llum għax nemmnu f'Alla ta' Iżrael nażlu aħna laqqas ta' Messianic Malta nażlu illi nimxu wara l-istruzzjonijiet ta' Alla ta' Iżrael. U allura x'qed naraw? Qed naraw Mose hawnhekk qed jagħti istruzzjonijiet lill-Iżrael sabiex ikunu qaddisa, sabiex ikunu isseparati. U Mose daw li ġiet jerġa' jirrepetihom fil-ktib tad-Deuteronomju, il-ktib tad-Deuteronomju li ħafna jsibuh bħala id-djarju ta' Mose.
Mosè li iktar ma beda jgħaddi żmien aktar ma bdiet toqrob il-ġurnata tiegħu biex jingħaqad ma' missierietu imut, narawh jagħmel enfasi mal-poplu tiegħu fil-ktieb biex ikunu separati, biex ikunu qaddisin biex jobdu, jgħidilhom għażlu llum bejn il-ħajja u l-mewt. U biex tażel il-ħajja u l-barkiet, inti tittażel li timxi mal-istruzzjonijiet tal-mulej. Jekk inti ma timxix mal-istruzzjonijiet tal-mulej, inti qed tażel is-saħta anke jekk ma tafx, imma ftik miexi m'intix miexi fil-barkiet. Daqshekk huwa importanti l-istruzzjonijiet li Alla ta' lill-Iżrael. Nerġa' ngħidilkom, aħna parti minn Iżrael bibtiegħi. Siġra sa taż-żebbuġ fera mis-siġra taż-żebbuġ salvaġġa imlaqma mas-siġra naturali. U innotaw, diġà semmejnielkom fil-programm ta' qabel li kemm il-darba li qed jgħid kunu qaddisin għax jien qaddis. Mill-inqas s'issa kwotajnija 3 postijiet differenti. Tasbu li għal xejn, Alla qed jipprova jwassal dan il-messaġġ kunu qaddisin. Għax jien qaddis. Inkella kif jistgħu tnejn jimxu flimkien tgħidilna l-kelma? Kif jistgħu tnejn jimxu flimkien jekk ma jaqblux? Kif tista' inti tgħid li qed timxi ma' Alla meta inti qed tgħid li l-istruzzjonijiet tal-Alla waqgħu, l-istruzzjonijiet tal-Alla m'għadhomx jgħoddu. Illi Kristu waqqa l-istruzzjonijiet tal-Alla li magħhom irridu nimxu. Kif tista' timxi ma' Alla l-missier? Saqsid il-mistoqsija li kien nifsek u prova rispondija. Jekk inti m'intix timxi ma' dak l-istruzzjonijiet li Alla għalinna biex nimxu magħhom, kif jista' jkun qed timxi jitfit mal-mulej? Jekk inti ma taqbilx mal-istruzzjonijiet tiegħu ma tistax timxi miegħu ħbib tiegħi. Jekk inti ma taqbilx li l-jum tas-sibta do qaddis, allura inti ma tistax timxi jitfit mal-mulej għax ser taqa' l-ħin kollu. Kull ġimgħa ħataqa' żgur, kull nhar ta' sibt għax m'intix ħażommu qaddis. Jekk inti ma temminx għax forsi tgħidlu hija darba fil-ġimgħa naqa', jekk inti ma temminx fl-istruzzjonijiet tal-ikel, ħabib tiegħi inti qed taqa' fid-dnub kuljum. Inti qed tiġi kontra l-istruzzjonijiet tal-Alla kuljum u l-Alla qed tgħidlu u x'ħażin il-majja l-ara neħaniklu. U għalak taqli l-bacon hemm filgħodu men mal-breakfast. Jew xi majjarata tajba mal-ħbieb. Jew xi platt spagetti kollu affarijiet tal-baħar li Alla qalilna dak mhux ikel għalikom dak laħam maħmuġ. Kif tista' meta inti tagħmel dal-affarijiet tgħid li qed timxi id fit mal-mulej? M'intix, ma jistax ikun. X'jgħidilna l-Apostlu Ġwanni? L-Apostlu Ġwanni kapitlu 16 vers 13, xi jgħid? Meta jiġi l-Ispirtu tal-Verità iwassalkom għall-verità kollha. Ħa nitkellmu fuq dan. Imma hawnhekk biex tkunu tafu x'qed jgħid Ġwanni, Ġwanni qed jgħid isma' meta Jaxua fil-fatt għax Ġwanni qed jikwota qal Jaxua qal isma' jkun jaqblilkom illi jiena nitlaq għax meta jiġu iwassalkom għall-verità kollha. U jekk ma tafx x'inhi l-verità, issa ngħidlek x'inhi l-verità. U l-verità kollha ma mhux 9 minn 10, mhux il-parti li joġob lili, jew lilek, jew il-dak, jew il-ieħor, jew il-dik, jew il-oħra. Il-verità kollha trid issegwi. Għax l-Ispirtu Santu il-verità kollha ħjorik. U jekk inti għadek m'intix qed tara l-verità kollha, jekk inti għadek qed tiġħad is-sibt huwa qaddis, jekk inti għadek ma tridx iżżomm il-liġi tal-ikel, jekk inti laqqas biss trid tisma' fuq il-festi tal-mulej, allura saqsi lilek innifsek, verament għandek l-Ispirtu Santu jammar fik. Ħabib tiegħi xi ħaġa li noqogħdu attenti fiha fit-tagħlim ta' knejjes moderni llum huwa li l-emozzjonijiet li inti tħoss ma jfissirx li huwa xogħol l-Ispirtu Santu ħabib tiegħi. Ħafna nies jibdu jagħmlu ċerti affarijiet għax iħossuhom differenti, ma dak huma l-emozzjonijiet tiegħek. Il-fatt li inti emozjonat ma jfissirx li qed jaħdem fik l-Ispirtu Santu. Ifisser illi min qed ikellmek qiegħed jemozzjonak dak li qed jgħid. Inti tkun verament ċert li għandek l-Ispirtu Santu fik meta tieqaf tidneb. U tieqaf tidneb ma jfissirx kont tisker u m'għadekx, ma jfissirx kont tuħu droga
u ma bekx ma jfissirx kont tidaj u ma bekx biss, imma li tibda żomm is-sibt qaddis li tiċċelebra l-festi tal-mulej mhux il-festi pagani tal-Knisja Rumana Kattolika u dik Evanġelika, li timxi mal-istruzzjonijiet tal-ikel u mhux tibla dak li tbellalek il-Knisja Moderna llum li tista' tikol kollox. Hemmhekk tibda tiġi separat inti, hemmhekk tista' tgħid li l-Ispirtu Santu qed jaħdem fik. Il-pija sakemm inti m'intix qed tobdi dal-affarijiet, allura jew qed tiġi kontra l-Ispirtu Santu u dik hija d-dawwa ħafna jgħidu li ma Martin id-dawwa tal-Ispirtu Santu x'inhi? Dik hija d-dawwa tal-Ispirtu Santu. Illi qed jgħidlek isma' tittamel daw u inti qed tgħidlu li dawk m'għadhomx jgħoddu. Inti taf aktar mill-Ispirtu Santu. Alla qed jgħidlek isma' l-istruzzjonijiet tiegħi timxi magħhom u inti tgħidlu li dawk illum m'għadhomx jgħoddu. Inti aqwa minn Alla, dik hija d-dawwa kontra l-Ispirtu Santu. Dan huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu li jammar fina ħbib tagħna. Għalhekk Alla tajunna, għalhekk Jexua qalilna ħammur jien u jiġi u jkun jaqbrilkom biex jgħinna nkunu isseparati mid-dinja. Dak hu xogħol l-Ispirtu Santu li jmexxina fil-verità kollha għaliex biex nkunu isseparati mid-dinja. Inkunu maqtuwa minn din id-dinja u nkunu separati għal-mulej, inkunu maqtuwa għal-mulej, inkunu qaddisin. Inkella kif nistgħu nkunu poplu qaddis, kif nistgħu nkunu saċerdozzi urjal, kif nistgħu ngħidu li aħna poplu maħtur, jiġifieri magħżul minn Alla, jekk aħna lil Alla maħniex nabduh. Ejja naraw fejn ħafna jażlu dak li jridu jemnu. Ħalli kwotaw issa mill-ktieb tal-Levitiku. Tajjeb, u ħanaraw l-istruzzjonijiet li Alla qed itina x'għandna nagħmlu biex ngħixu ħajja qaddisa. U hawnhekk ħataraw il-qerq ta' daw il-knejjes hekk imsejħa moderni llum, illi iwarbu dak li jaqbillhom mill-liġi u jżommu dak li jridu huma. Ħajoħroġ il-qerq f'dan il-kapitlu, kapitlu 19 tal-Levitiku. Araw x'jgħid. Kull wieħed għandu jweġġaħ lill-ommu u l-missieru. Isma' x'qal il-mulej. Titweġġaħ l-ommok u l-missierek ta' u ħafna jgħidu li x'int bravu dak mhux kmandament, proset, 10 out of 10, kmandament dak, imma l-vers ma jafx hemm ta' ħankompluh il-vers. Vers 3. Kull wieħed għandu jweġġaħ lill-ommu u l-missieru u jħares is-sibtijiet tiegħi, imma le Martin dak m'għadux jgħod. Qed taraw fejn il-Knisja Moderna llum tagħżel cherry picking tieħu dak li joġoba u dak li ma joġobix tħallihem. Mela l-kmandament tweġġaħ il-missieru kull ommok, dak għadu jgħod, dak nżommuh. Imma ħares is-sibtijiet tiegħi dak m'għadux jgħod u l-vers ma jaqafxaw. Ħanaqralkom il-vers kollu. Kull wieħed għandu jweġġaħ lill-ommu u l-missieru u jħares is-sibtijiet tiegħi. Jien il-mulej Alla tagħkom. Iktar minn hekk xi trid biex iddaħħal f'moħħok li l-jum tas-sibt għadu jum qaddis u li trid iżommu biex tkun qed timxi fil-qdusija. Inut li tweġġaħ l-ommok u l-missierek jekk inti s-sibt m'intix iżommu qaddis. Ma nistgħux noqogħdu ngħidu orrajt mela il-ħames wieħed jgħod, il-ħames mandament jgħod weġġaħ l-ommok u l-missierek, imma ta' qablu le ta' raba wieħed ftakar biex iżomm il-jum tas-sibt qaddis. Ara kemm intelligenti fl-erf kbir tiegħu Alla. Kien jaf li ħajkunu dal ħafna mexxija spiritwali jippritkaw li l-jum tas-sibt m'għandniex għalfejn nżommuh qaddis. Tant kien jaf illi qabel dal-kmandament poġġa l-kelma ftakar, ġifieri tinsiex. U x'ħafna qed jagħmlu f'daw il-knejjes jinsew. Mhux tal-li biss jinsew tal-li qas irridu jisimgħu. Għax kont tgħid iridu jisimgħu, tgħid iridu jisimgħu. Qas biss irridu jisimgħu fuq dan il-kmandament. Kif jista' jkun daw in-nies mixjin id-fit mal-mulej. Ma tistax, kif jistgħu jimxu flimkien jekk ma jiftammux bibtiegħi. U jekk inti m'intix timxi mal-istruzzjonijiet tal-Alla, ma tistax timxi miegħu. Ejja ħankomplu. Fittex fejn trid fil-kelma tal-Alla ħbib tiegħi. Il-qdusija li tkun qaddis, li tkun isseparat, li tkun maqtuħa l-Alla dejjem kienet infissra bħala l-obbedjenza lejn l-istruzzjonijiet tal-Alla. Dejjem hekk. Imkien inti ma ssir qaddis għax temmen f'Jaxua, imkien inti ma ssir maħtur, inti ma ssir maqtuħ għax temmen f'Jaxua, imkien inti minti separat għal Alla għax temmen f'Jaxua. Trid tagħmel dak li kien jagħmel Jaxua,
tittimxi wara l-passi ta' Jexua. Palma qal Pawlu, għal jien nimxi wara Kristu. Mela inti imxi wara Kristu. U Kristu x'kien jagħmel? Kristu kien iżomm is-sibt qaddis, Kristu kien joqgħod attent xi jkollhom ma jakolx, Kristu kien jiċċelebrawhom il-festi tal-mulej. Dejjem hekk tirreferi għalija l-kelma ubbidjenza. Il-qdusija hija ubbidjenza lejn il-kelma tal-Alla. Allura għalfejn naqbdu fuq nofs il-vers naqblu fuq, nofs l-iskrittura, x'di skrittura. Meta Alla stess qed jgħid jiena l-mulej Alla tagħkom din hija skrittura. Mela fuq nofs il-vers qed naqblu mal-Alla u n-nofs l-ieħor qed ngħidulu le, dak m'għadux jott. Skużi, jekk m'għadux jott, ir-raba' kmandament m'għadux jott taqqas il-ħames. Allura issa ħanagħmlu bħalma jgħid kref l-awdorar u l-10 kmandamenti aħna m'għadniex taħthom. Kref l-awdorar biex notafu huwa pastor evangeliku karizmatiku ġewwa l-Amerika illi jgħid u dana issibu fuq YouTube, m'għandniex għalfejn iddejqu ngħidu għax qiegħed fuq YouTube, jgħid illi llum aħna l-Kristjani mhux aħna ta' Messjanik Malta ta' il-Kristjani ma m'għadhomx taħt l-10 kmandamenti. Xi ħaġa tal-biża' ma rridx inkun ħdejh fil-jum tal-ġudizzju ma dik affarijiet tiegħu jerfa' ir-responsabilità hu. Il-problema hi illi ħafna fil-Knisja Evanġelika jgħalmu bħalu. Iva. Meta inti qed tgħid il-jum tas-sibt m'għadux qaddis, inti qed twaqqa' issa mhux mandament wieħed, waqqajthom kollha. Ejja ħankomplu. Għaliex naqblu fuq weġġaħlhom ma' kull missierek, imma li żomm is-sibt qaddis dak għale li ma nistgħux niklu kollox dak għale li nżommu l-festi tal-mulej dawk le. Imma ħobb il-lajrek bħalek innifsek jiena l-mulej, nerġa' ngħid din hija xi ħaġa li qal Jexua. Jekk tridu tkunu tafu fejn qal Jexua daw, ħantikom il-vers, dana mhux il-vers il-kapitli, dana insibuhom fil-Vanġelu ta' Mattew 5, 6 u 7, kapitlu 5, kapitlu 6 u kapitlu 7. Dak li ħafna isimuh bħala id-diskors tal-muntanja. Biex tkunu tafu għal xiex kien qed jgħid Jexua, għal xiex kien qed jirreferi kif kien qed jitkellem fuq it-Tora u jiftaħ fuq it-Tora, morru fuq il-website tagħna messjanikmalta.org hemm tagħlim interessanti jismu id-diskors tal-muntanja li fih dana s-sensiela naraw kif Jexua kien qed iqabbel dak li kien qed jgħid ma dak li hemm miktub fit-Tora, xejn ma nbidel. Kollox l-istess għadu, l-istess bħalma miktub fil-littra l-Lut, il-kelma ta' Alla, Jexua, it-Torah mamul bniedem il-bieraħ illum u għada l-istess għal dejjem, ma jinbidilx. Anke Malakija kapitlu 3 vers 6 jgħid jiena Jehovah jien ma jinbidilx dak li qed fil-bidu namlu u jaqbad sal-aħħar. Anzi Alla x'qalilna jiena nirrevelalkom il-bidu it-tmiem jiena nirrevelalkom it-tmiem mill-bidu. Allura s-sejt l-affarijiet inbidlu, allura għandu xi żball x'imkien il-mulej veru. Le ta' m'għandux. Huwa l-bniedem imqarraq jew qarrieq illi jgħid illi l-affarijiet inbidlu. Jekk Alla għalinna tmiem nirrevelah mill-bidu, mela mill-bidu ma nbidel xejn, inkella ħinbidel it-tmiem. U baqgħet ngħid hekk għaliex għax naf illi fl-iktib tar-revelazzjoni jerġa' jissemma l-laħam maħmuġ. Fil-ktib tar-revelazzjoni hemm referenza għal laħam maħmuġ, mela allura sakemm niġu biex ngħixu l-ktib tar-revelazzjoni, il-laħam maħmuġ għadu hemm, ma nbidilx. Jew nkella ħajerġa' jitħammeġ il-ħanżir issa, meta ħajerġa' jitħammeġ? Ejja ħankomplu. Forsi tistaqsuni għaliex Martin qed titkellem fuq dal-istruzzjonijiet kollha. Għaliex bħalma diġà qedtilkom biex trid tkun qaddis, biex tkun isseparat tal-mulej trid timxi mal-istruzzjonijiet kollha. Kollha, mhux 9 minn 10, mhux dak li jogħġbok u li ma jogħġbokx. Li tkun qaddis qed naraw f'dawn il-programmi hija kmandament. Hija istruzzjoni minn Alla, Alla qed jgħidilna kunu qaddisa, qed jordnanna, kunu qaddisa, għax jien qaddis. Qed jgħidilna kunu bħali. U ħafna jgħidulna ma tistax mela l-liġi tal-Alla tista' timxi magħha. Mela Alla kif qed jgħidilna imxu magħha biex tkunu bħali? Il-min ħatemnu ħbib tiegħi lill-bniedem jew lill-Alla.
jien nażel li nemmen il-Alla. U jekk Alla qal kunu qaddisin għax inqaddis, dak jfisser li nistgħu nkunu qaddisin, nistgħu nkunu separati, maqtugħin minn din id-dinja. Huwa l-bniedem f'dan il-ġisem illi jeqpa' jwebbes rasu u jrid jeqpa' akkost kollox marbut ma' din id-dinja. Qed jibża jitlaq din id-dinja. Qed jibża jafda fil-mulej, meta inti qed tibża titlaq id-dinja minn idejk, ifisser li m'intix tafda l-mulej, m'intix miexi miegħu, m'intix miexi fil-qdusija. Ma tistax tara wiċċ il-mulej. Ejja ħankomplu. Ħanaraw. Ħankomplu Levitiku, issa morna Levitiku 20, għaddejna Levitiku 19 ħammorru Levitiku 20. U ħanitkellmu fuq versi 6 u 7. Jiena naħeġġiġkom biex taqraw il-ktib kollu u anke l-paragrafu li minnu nkunu qed nitkellmu aqrawh kollu biex ma tasbux li ħana qed inqarqu għax ħanaqraw biex żewġ tifrus, ma jfissirx li ma rridux naqraw il-kapitlu. Dak huwa studju ieħor meta nagħmlu l-istudju fil-ktib tal-Levitiku kollu. Ma issa l-importanti huma li nobdu l-istruzzjonijiet tal-mulej biex nkunu nistgħu ngħixu ħajja qaddisa ħalli nkunu nistgħu naraw lill-mulej fl-aħħar għall-eternità. Levitiku 20, versi 6 u 7. Min imur ant is-saħħara li jsejħu l-erwieħ u minant min jaħbel biex jizni warajhom indur għalih u naqirdu minn fost il-poplu. Taqblu magħha intom li ma nistgħux immorru ant is-saħħar, ma nistgħux immorru ant min jaqra x-xorti u ant min ikellem l-ispiriti u żgur li naqblu. Il-Kristjani kollha jaqblu ma dal-vers, ma vers 6. Il-problema tal-Kristjan fejni? Versi 7 u 8, ejja naqrawhom. Tqazzu u kunu qaddisin għax jien il-mulej Alla tagħkom. Vers 7, jerġa' dinna tqazzu. Din hija r-raba darba li qed dinna tqazzu għax jien qaddis. Ejja naraw vers 8 x'jgħid. Ħarsu l-liġijiet tiegħi u għamluhom jien il-mulej li qaddiskom. Qed jgħidilna ħarsu l-liġijiet tiegħi u għamluhom. Kif jista' jkun tiġi tgħid illum maħniex taħt il-liġi? Mela taħt xiex qegħdin? Il-min qed tobdi? Fiex qed tobdi jekk m'hemmx liġi? X'qed jgħidilna hekk għal l-missier? Qed jgħidilna nisma' tkunux bħal pagani? Il-pagani jagħmlu dak l-affarijiet, il-pagani jitkellmu mal-ispirti, il-pagani jagħmlu s-seħer, il-pagani jitkellmu mal-erwieħ u jaqraw ix-xorti. Intom tkunux bħalhom kunu separati. Kif mulej ħankunu separati? Ħarsu l-liġijiet tiegħi u għamluhom. Bekk tkunu separati, bekk ma tkunux bħal daw in-nies. Imma meta ngħidu liġijiet, il-liġijiet kollha ma jfissirx li fuq isħaħar biss, ma jfissirx li fuq min jaqla x-xorti biss, il-liġi kollha trid timxi. Għax inkella ma jagħmilx sens, mela jiena naf nies illi marru għand sħaħar, naf nies li marru għand min jaqraw ix-xorti. Tajjeb, imma jiena qatt ma mort. Imma ma jfissirx li jiena qatt ma mort għand saħħar mela l-liġi m'għandix għalfejn insomma. Bħalma dawk kisru daw il-liġijiet għax marru għand tisħaħar u marru għand min jaqra x-xorti, jiena meta ma kontx naf il-mulej kien hemm il-liġijiet li kont nikser jien li kienu ħafna. Grazzi mulej li refani, li raġġażamni idejja u għallimni nimxi miegħu. Kif? Permezz tal-Ispiritu Santu li jammarġu fija u li jmexxini fil-verità kollha. Ejja ħanaraw, għaliex Alla ma jaqafx hawn ħbib tiegħi. Alla jkompli jordnana sabiex nisseparaw ruħna u nkunu obbedjenti għall-kelma tiegħu f'ħafna postijiet. Ejja ħaninżlu issa l-istess kapitlu 20, u ħanitkellmu fuq vers 22 sa 26. Ħarsu l-liġijiet tiegħi kollha u d-digriti tiegħi kollha u għamluhom li ma tobżoqkomx il-barra l-art li fija jien ser noħodkom biex tagħmlu fiha. Prattikament dak li ġara iva. Il-poplu tal-Alla fl-Art Imweda ma kienx qed jimxi mal-liġijiet tal-Alla, kien qed jimxi mal-liġijiet tal-pagani, kien qed jiċċelebra l-miliet u kien qed jiċċelebra l-Easter u kien qed jiċċelebra San Valentinu flok kien qed jiċċelebra s-seba' festi tal-miliet u x'għamel Alla qallhom mela hija ħanferrixkom issa mad-dinja kollha u l-poplu tal-Alla ġie mferrex fl-esilju mad-dinja kollha. Hekk għadu jagħmel sal-lum.
ħafna minnu l-istess żball għadu qed jagħmel, għadu qed jaddura l-Alla kif jaħsebu. Billi jżen il-Christmas tree u jagħmel l-dawl xogħol jitfi, billi nqogħdu nwaħħlu l-anġli u l-istirel jixelu, u billi nqogħdu nwaħħlu l-karti u nofqu l-bżiża fil-knejjes tagħna u fid-djar tagħna. Ħafna minn il-jom qed iqimu l-Alla ma jagħmlu dan. Xejn minn dan. Għalax qallhom Alla, ħarsu l-liġijiet tiegħi kollha u d-digriti tiegħi kollha dak għadu jotzallum. Jekk m'għadux jotzallum il-tib tal-Levit ikun nistgħu narmuh minn ġol Bibja. Issa jiena nixtieq nagħmilha ċara minn hawnhekk, nixtieq insib xi ħadd illi għandu l-gazz minn fuq pulptu jgħidilna iva narmuh għax m'għadniex taħtu. Nistenna l-xi ħadd jibgħat li email jew iċempilli u jgħid li iva il-ktib tal-Levitiku issa ħanarmuh għax m'għadniex taħtu. Għalax qed jgħid Alla ħarsu l-liġijiet tiegħi kollha u d-digriti tiegħi kollha. U għamluhom li ma tobżoqkomx il-barra l-art li fija jinser nuħodkom biex tamru fija. La timxux skont il-liġijiet tal-ġnus li jien se nkeċċi minn qudiemkom għax dan kollu għamluh jien u skarraħtom. Meta qed jgħid il-liġijiet tal-ġnus mhux qed jirreferi għal-liġijiet tal-pajjiż li rridu ngħixu bihom biex kun hawn laqda ħbib tiegħi ta' qed jgħid għal dawn ħafna liġijiet pagani. Qed jgħid għal-mod kif id-dinja tiċċelebra festi pagani, mhux biss qed jitkellem fuq l-abortion, mhux biss qed jitkellem fuq żwiġijiet tal-istess sess, mhux fuq dak biss qed jitkellem Alla qed jitkellem anke fuq daw il-festi li ħafna nies immorru warahom minn għalihom li qed ifaħħru l-Alla minn għalihom li Alla qed jieħu pjaċir bihom ta'. Jekk ma ssibx ukoll bħalma anke naf jien disgrazzjatament tisma' kuljum minn xi dawa tiela raw xi dawa qisu qed ikollu l-pastizzi ta' ġifieri għalih ma ġara xejn. Imma ħej fil-miliet nagħmlu l-party, nagħmlu l-bambin, nagħmlu l-Christmas tree, imma dik id-dawa kuljum ma tonqos minn ġuħalu. Ma qed taraw. Ħankomplu. La timxu skont il-liġijiet tal-ġnus li jien se nkeċċi minn qudiemkom għax dan kollu għamluh u jien skarraħthom. Vers 24. Imma lilkom ngħidilkom, intom tirtu l-art tagħkom u jien nagħtihilkom biex tirtuha art tnixxi ħalib u qasel. Jien il-mulej Alla tagħkom li għażiltkom minn fost il-ġnus. Mela Alla kien hemm ħafna ġnus differenti. Għażel poplu, għallu inti għandek dal-liġijiet, inti għandek dal-istruzzjonijiet biex tkun maqtuħ u separat mill-poplu l-oħra. U intom qed tgħidulu? Le ta' dak l-istruzzjonijiet m'għadhomx jgħoddu, balax qed tgħidlu l-mulej. Aħna parti minn dawk il-ġnus rġajna, pagani, back to square one, nerġa' nibdew mill-bidu. Ħankomplu, vers 25. U intom għandkom tażlu bejn il-bejjen safja u l-bejjen imniċsa. Dadu jgħod dal-mandament bibtijaj dil-istruzzjoni għadha tot. Jekk ma tix tot, nerġa' ngħid nistgħu nagħmlu ktib tal-Levitiku minn ġol Bibja tagħna. U intom għandkom taslu bejn il-bejjem safja u l-bejjem imniġsa, u bejn it-tajr safi u t-tajr imniġġes. La titniġsux bl-ebda bima jew tajra jew kull ħlieqa li titxkaxkar fl-art li jien għażiltilkom bħala imniġsin. U tkunu għalija qaddisin għax qaddis jien il-mulej u għażiltkom minn fost il-popli biex tkunu tiegħi. Naħseb din hija r-raba darba l-ħames darba kemm. Jiena tlift il-count, tlift tlatt ta' kemm il-darba qala. Kunu qaddisin għax jien qaddis, qabdu l-istruzzjonijiet tiegħi biex tisseparaw ruħkom mid-dinja biex tkunu tiegħi. Tlift il-count. U xorta in-nies wara dal-ħafna drabi li Alla qed jgħidilna kienu qaddisin xorta issib min jgħidlek le, illum m'għadniex taħt il-liġi. X'qed jagħmel hawnhekk Alla l-missier? Hawnhekk qiegħed jellimna triqat u sabiex inkunu qaddisin ħbib tiegħi. Qed jgħidilna isma' biex tkunu qaddisin din hija triq li tridu timxu minnha. Dawn huma l-istruzzjonijiet li intom tridu stegu. Issa inti tista' tagħżel li ma tobdix, għandek kull dritt. Tista' tagħżel li tirribella, għandek kull dritt. Imma tagħmel hekk m'intix timxi fil-qdisija ħbib tiegħi. Jekk inti ħatagħmel hekk, jekk inti ħalli tagħżel li ma tobdix, jekk inti ħatagħżel li tirribella, inti m'intix isseparat, inti m'intix maqtuħ. U fuq din in-nota se nwaffqu l-programm tagħna hawnhekk allum. Ħankomplu.
Għadbaqna ħafna aktar xi ngħidu. Ftakru x'qegħdin ngħidu ħabib tiegħi. Biex tkun qaddis, biex tkun isseparata l-mulej, biex tkun maqtuħa l-mulej, tittobdi l-istruzzjoni tiegħu kollha. Mhux dak li joġobna, nobduh u dak li ma joġobniex ngħidu dak m'għadux jgħod. Mhux 9 minn 10, imma l-10 kmandamenti kollha. Ħafna drabi l-mulej ikellimna waqqas biss inkunu nafu. Ħafna drabi l-mulej jitina ħolma għaw minn qam filgħodu l-mulej ta' ħolma biex sabiħa interessanti, tant kienet sabiħa il-ħolma li għamilha f'inkwatru. Imma l-messaġġ ma femux. L-inkwatru huwa sabiħ, nara għajnejja u nimmaġinaħ, inkwatru sabiħ ħafna, ma l-messaġġ il-persuna ma ħaditux. U allura hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti. Verament għandek l-Ispirtu Santu fik, jew qed tħalli l-emozzjonijiet jiġru bik inti. Bħalma dejjem ngħidilkom ħbieb jekk intom tiġu tisimgħu aktar tagħlim, aħna niltaqgħu kull nhar ta' Sibt fil-jum qaddis, għax is-Sibt huwa l-jum qaddis, fl-10 ta' filgħodu ġewwa Topaz Hotel Buġibba, nibdew billi nagħmlu studju tal-Paraxa illi hija parti mill-kelma talla li tinqara fil-sinagogi u fil-postijiet ta' studju bħal tagħna mad-dinja kollha għal minnu messjaniku ebrajku bħalna, u mbagħad infaħru l-mulej bil-kant, u mbagħad nagħmlu studju ta' messaġġ li l-mulej ikun tagħna biex nitkellmu fuq, u wara nagħmlu wkoll fellowship neqgħu għaddejjin bit-taħdiet u d-diskussjonijiet u wieħed jgħin lil ieħor anke permezz tal-iskrittura, kulħadd ikollu bżonn dik in-naqambuttatura kultant. U neħdu pjaċir inqattaw il-jum qaddis kif aħna suppost ikmandati biex nqattawh. Illi nagħmlu laqgħa qaddisa li kien laqgħa qaddisa, tiġi tistudja l-kelma titlob tfaħħar il-mulej u naqdu bħala familja. Aħna hekk nagħmlu fil-jum qaddis. Tidu tiltaqgħu magħna, tiġu tagħmlu fellowship magħna nhar ta' Sibt fix-xogħol ta' filgħodu Topaz Hotel ġewwa Buġibba. Sakemm narakom fi programm ieħor f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom. Xalom.